Fil-budget għas-sena d-dieħla l-anzjani kollha fuq 80 sena u dawk fuq lajnuna supplementari se jibdew ikunu eleġibli għall-lajnuna medika bl-aħlas jew aħjar il-karta rosa mingħajr il-bżonn tat-test tal-mezzi. B'din il-miżura se jkun hemm aktar minn 4,500 anzjan li se jiġi eleġibli għat-trattament b'xejn. Il-Gvern se jkun qed ipoġġi wkoll numru sostanzjali ta' mediċini fuq il-formolarju, bil-mediċini mistennija jibdew jingħataw kollha b'xejn. Fost il-mediċini li se jibdew jingħataw bl-aħlas hemm dawk tal-IVF, tal-fibromyalgia, tal-osteoporosi, diversi trattamenti tal-kanċer, trattament psikjatriku, trattament għal persuni b'mart infjammatorju, trattament ta' ċirkolazzjoni u trattamenti ġodda għal mart rari. Se jkun qed jitqassam ukoll trattament li ngħata waqt reazzjoni allerġika severa li tista' tkun periklu għal ħajja. Din il-mediċina ta' emerġenza se tkun qed titqassam ukoll fi 325 skola madwar il-Gżejjer Maltin. B'kollox dawn il-mediċini ġodda se jkunu qed igawdu aktar minn 35,000 persuna. Is-sena d-dieħla f'Mater Dei se jkunu qed jinkrew faċilitajiet addizzjonali sabiex is-servizzi ta' kura akuta u elettiva jibdew jiġu indirizzati b'mod aktar effiċjenti. F'Mater Dei ukoll se jsir investiment fid-dipartimenti tal-emerġenza tal-medical imaging u kif ukoll fit-tielet cardiac catheterization suite. Il-bank tad-demm u s-servizzi relatati miegħu ukoll se jsirilhom investiment. Se jsir ukoll investiment f'Mar Linek li se joffri kura avvanzata u se twassal għal trattament fi żmien anqas fil-kura ta' ċerti tipi ta' kanċer. Il-programm ta' monitoraġġ għal diabete issa se jiġi estis għal żgħażagħ bejn is-17 u l-21 sena. Dwar is-saħħa mentali l-Ministru Karwana spjega li l-Gvern se jkompli bil-proċess biex jinbena sptar mentali ġdid. Fil-frattemp se tkun qed tinkera faċilità l-sptar ta' kura psikjatrika adulta sakemm jitlesta l-bini l-ġdid. F'dan il-budget l-investiment fis-settur edukattiv ma naqas. Se tkun qed issir innovazzjoni fl-iskejjel li jinsabu fil-qalba tal-bliet wirħula Maltin Wawċin. Il-Gvern se jkun qed itejjeb l-infrastruttura elettrika fl-iskejjel sabiex ikompli l-investiment fit titjib bħal-arja ikkundizzjonata. Il-proġetti ta' bini ta' skejjel ġodda fl-imsida u r-Rabat Għawdex se jkompli. Se jsiru proġetti ta' modernizzar fl-iskejjel ta' ħar-Qormi, il-Mellieħa, ħalaxa fl-imkien ma' numru ta' skejjel f'Għawdex. Il-Gvern qed iħares ukoll lejn lat soċjali fl-operat tal-iskejjel. Minn dan il-budget il-kapijiet tal-iskejjel kollha se jingħatawhom 10,000 euro kull sena biex jassistu tfal li jinutaw li jkunu neqsin mill-aktar affarijiet bażiċi.